Simon Busuttil ilu żmien twil jaf b'kunflitt ta' interess li għandu wieħed mid-deputati parlamentari tiegħu fil-kwistjoni tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Il-membru parlamentari huwa Francis Zamid Demek. Id-ditta tal-avukati tiegħu Zamid Demek Advocates għandha interess finanzjarju qawwi fil-programm ta' ċittadinanza b'investiment għaliex din qed tirrappreżenta l-kumpanija Kanadiża Ayrton Capital li kkompetiet sabiex tkun hija li tmexxi din l-iskema. Il-kumpanija Kanadiża ma ntażlitx mill-gvern u għaldaqstant ħadet passi legali fil-qorti kontra il-gvern sabiex tkun hi li tmexxi il-programm ta' ċittadinanza. F'kawża li ġiet ippreżentata fil-primawla tal-Qorti Ċivili mill-kandidata nazzjonalista Therese Komodini Kakija, il-kumpanija Ayrton Capital talbet lill-qorti sabiex tiddikjara li l-lotji ta' konċessjoni pubblika lil Henley & Partners bħala waħda nulla, invalida u mingħajr effett. Iżda l-medja nazzjonalista imkien ma referiet li id-ditta tal-avukati ta' Zamid Demek tirrappreżenta lil Ayrton Capital. Simon Busuttil ilu żmien twil jaf bil-konflitt ta' interess li għandu Francis Zamid Demek, tant li Zamid Demek innifsu kien stqarma The Times li huwa kien informa lil grupp parlamentari nazzjonalista li kienet jirrappreżenta lil kumpanija Kanadiża Ayrton Capital. Iżda minkejja li kien jaf b'dan kollu, Simon Busuttil baqa' ma għamel xejn. Meta fit-tmiem il-ġimgħa Francis Zamid Demek tkellem fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista imkien ma semma dan il-konflitt ta' interess kbir illi għandu. Minflok għażel li jattakka lill-gvern fuq skema li huwa qed jimbotta sabiex tingħata lill-kumpanija barranija li d-ditta tal-avukati tiegħu tirrappreżenta. Tant huwa konxju li għandu konflitt ta' interess li Zamid Demek stess kien stqarma The Times li fil-bidu kien iddeċieda li ma jieħu sehem fid-dibattitu fil-Parlament dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Dan kollu qiegħed isir waqt li minnaħa Simon Busuttil qed jattakka lill-gvern fuq il-programm ta' ċittadinanza b'investiment u fuq naħa l-oħra huwa komdu li fuq l-istess bankijiet miegħu iħalli lil Francis Zamid Demek jirrappreżenta kumpanija barranija li trid tirbaħ il-programm ta' ċittadinanza b'investiment.